Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil qal li dan huwa budget ta' cover-up tal-Ministri. Cover-up tal-Ministru tal-Finanzi li jaħbi l-impatt veru tat-taxxi li jagħmel u cover-up ta' gvern li huwa moralment korrott b'nuqqas ta' serjetà fit-tmexxija tal-pajjiż. Irrifera għal każi li kienu żvelati dan l-aħħar, il-każ ta' Luciano Busuttil li libes żewġ Tik People bħala avukat ta' klijent tiegħu u bħala konsulent tal-Kunsill Lokali ta' Bormla. L-imġiba diżonesta ta' Owen Bonnici li qal li se jmexxi kontra l-imħallef Farrugia Sacco u mbagħad ħalla li l-imħallef jagħlaq il-65 sena ħalli ma jkunx tneħħa u għall-Prim Ministru tgħaddi qisu ma ġara xejn. Saqsa wkoll fejn tiġri din li Ministru tal-Ġustizzja akkużat il-qorti quddiem maġistrat li hu jista' jlaħħaq imħallef ma jirriżenjax sakemm jinqata' l-każ. Il-każ tax-xogħol illegali tal-Ministru Helena Dalli bil-Ministru ta' Drittijiet l-istess għal kulħadd għandha drittijiet, aktar drittijiet minn kulħadd. Il-każ tal-Ministru Konrad Mizzi li għamel lil martu ambaxxatur bi 13,000 euro fix-xahar. Sur Ministru, Sur Prim Ministru, lanqas li tkun il-mara tal-Ministru mi professjoni, imma intkom qegħdin tagħtuha 13,000 euro fix-xahar. Lanqas dik ma hija professjoni. It-taħwit ta' Joe Mizzi bi żjara tintemm fi Spanja qabel tħabbar min għamel l-aħjar offerta għas-servizz ta' trasport pubbliku. Quddiem dawn il-każi ta' abbużi, il-Prim Ministru baqa' dajjef quddiem dan l-abbuż tal-poter bħalma baqa' dajjef ukoll fuq il-Ministru Chris Cardona dwar il-ħmiex fil-proċess ta' evalwazzjoni dwar il-liċenzja għal każino ġdid. Tista' tispjegalna Prim Ministru, tista' tispjegalna Ministru Cardona għaliex inti aċċettajt 3 miljun anqas illi seta jibbenefika minnhom il-poplu Malti. Ovvjament, il-kwistjoni spiċċat il-qorti. Sejjaħ ukoll il-Ministru Manuel Mallija bħala problema bl-intħil ċar lill-Pulizija. Il-każi ta' nies li jitresqu b'akkuża meta ma kellhomx jitresqu, il-każi ta' nies li ma tresqux b'akkuża meta kellhom jitresqu, l-inkjesti li ma jridx jippubblika u bosta każi oħrajn ta' taħwit kbir fil-mod kif titmexxa l-Pulizija bħalma hu l-każ ta' John Dalli, il-każ tal-Olaf, il-każ tal-Ombudsman u bl-aħħar każ serju tal-isparatura tax-xufier tal-Ministru li kulħadd qed jitkellem dwaru. Immaġina li jkollok tifel, it-tifel tiegħek, illi jkun fil-karozza għaddej, ikollu inċident illi tajjar il-mera ta' karozza oħra. U din il-karozza oħra tinserta illi tkun il-karozza ta' Ministru. U x-xufier tal-Ministru joħroġ għat-tifel tiegħek u jibda jxejjirlu revolver ma' wiċċu, ovvjament it-tifel tiegħek jaħrab jiġri fil-karozza u jitlaq jiġri. U da x-xufier jispara 2 jew 2 tiri lejn id-direzzjoni tiegħu u jolqot il-karozza tiegħu. Alla ħares qatt dawn it-tiri għaddew mill-windscreen u laqtu lil dak li kien qiegħed isuq il-vettura. Immaġina ftit jien għandi tifel ħajlaq 18 sena is-sena d-dieħla. Alla ħares qatt dan ġraċi traċedja. Il-kap tal-Oppożizzjoni stieden lill-Prim Ministru biex jisma' min-nies, ineħħel il-Ministru Manuel Mallija u ma jibqax dajjef quddiem l-abbuż ta' poter. Prim Ministru, inti dajjef quddiem l-abbuż tal-poter. Dak li inti, Prim Ministru.